L-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA ippubblikat il-pjan strateġiku tagħha għat 3 snin li ġejjin. Pjan li tħejja wara konsultazzjonijiet mal-entitajiet liċenzjati u jidentifika qatt ta' prioritajiet li l-għan tagħhom huwa li jilqgħu għall-iżviluppi innovattivi u teknoloġiċi tal-MFSA. Il-kap eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkieri qal li l-għan tal-pjan strateġiku huwa sabiex l-awtorità tkompli tissaħħaħ u titħejja għal ġenerazzjoni li jmiss tas-servizzi finanzjarji. Saħaq li l-impenn tal-awtorità huwa li toffri ambjent aktar sigur, dinamiku u effiċjenti għal benefiċċju tal-konsumatur u l-entitajiet regolatorji. Però dal-pjan naraħ bbażat ħafna fuq anke l-feedback li ħadna mill-istituzzjonijiet internazzjonali. Aħna konsultajna ma' ħafna esperti internazzjonali, għandek il-feedback li ħadna mill-Manival, għandna l-feedback li ħadna anke mill-IMF, meta kellna l-EFSA preview sena li għaddiet, l-European Central Bank, dawn huma koll istituzzjonijiet li aħna naħdmu ħafna magħhom mill-qrib, nagħtu każ ħafna rekomendazzjonijiet li jagħmlulna. Ovvjament il-pjan issa li fassanna jinkludi prattikament ir-rekomendazzjonijiet kollha li saru. Fost il-prijoritajiet ta' 3 snin li ġejjin hemm il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-kriminalità finanzjarja. L-awtorità se tinvesti wkoll 12 miljun euro fl-iżvilupp teknoloġiku sabiex l-MFSA tilqa' l-isfidi u l-opportunitajiet li jinħolqu mit-teknoloġija u l-innovazzjoni fil-waqt li tissokta taħriġ tal-impjegati. Issa l-awtorità tissaħħaħ billi aħna naraw kif inżidu l-standards ta' kif issiru supervizjoni. Billi jkun iktar riżorsi għad-dispożizzjoni tagħna apparti milli jkollna staff iżjed imħarreġ u iktar staff għax għandna bżonn iktar nies aħna, anke konna wkoll importanti investiment fit-teknoloġija ta' kif nimmaneġġjaw l-informazzjoni, għax aħna iktar ma nimmodernizzaw u ninvestu fit-teknoloġija se jkun iktar abbiltajiet u l-awtorità tkun tista' taqdi d-dmirijiet tagħha b'mod iktar effettiv. Is-Sur Kuxkieri ħabbar ukoll l-awtorità qiegħda taħdem fuq pjan ta' 5 snin li se jġib miegħu riforma fil-mudell ta' finanzjament tal-awtorità. Dan sabiex mill-2024 l-MFSA tkun tista' tiffinanzja lilha nfisha skont il-mudell finanzjarju ta' regolaturi Ewropej oħra. Konna pjan għal 5 snin fejn l-awtorità jkollha iktar dħul li tdaħħal mill-license holders li huma liċenzjati mill-MFSA biex l-awtorità tkun topera fuq livell indipendenti mill-aspett finanzjarju. Dan huwa prinċipju li huwa ingrained ħafna anke ta' kif huma finanzjati wkoll l-istituzzjonijiet Ewropej u anke kif huma finanzjati wkoll istituzzjonijiet bħal tagħna li jkunu finanzjati mill-license holders kollha li jkunu taħt is-sorveljanza tagħna biex l-awtorità ma tkunx qed tiddependi għas-sosten finanzjarju min-naħa tal-Gvern ċentrali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.